Il-Partit Nazzjonalista m'għandu ebda proposta ġdida għal liġi li tirregola l-proċess tal-IVF. Tant li s-Segretarju Ġenerali tal-istess partit qalet li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista il-liġi li daħlet fis-seħħ fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Rosette Take iddikjarat dan f'intervista mal-ġurnal The Malta Independent. Fl-aħħar xhur il-Gvern ħatar Kumitat Interministerjali biex jiddiskuti kif tista' titjieb il-liġi tal-IVF u għalhekk kien hemm ukoll proċess ta' konsultazzjoni. Proċess li matulu anke esperti mediċi nnotaw il-ħtieġa ta' din il-bidla. Fl-intervista ma' Take fejn il-ġurnalist irrimarka kif il-Partit Nazzjonalista m'għandux pożizzjoni dwar qatt ta' temi semma kif l-IVF hi waħda minnhom. Iżda wieġbet li l-partit diġà pronunzja l-pożizzjoni tiegħu dwar is-suġġett. Qalet li sakemm tisma' l-proposti tal-Prim Ministru, il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista tibqa' liġi li daħlet fil-leġislatura li għaddiet. Dan minkejja li l-Prim Ministru diġà ddikjara l-pożizzjoni tiegħu dwar temi marbuta ma' din il-kwistjoni. Iżda din ma kienx l-uniku darba li Take inqabdet mingħajr pożizzjoni alternattiva ċara f'din l-intervista ta' inqas minn 2 paġni. Wara li kritikat lill gvern fuq oqsma bħas-saħħa u traffiku, il-ġurnalist staqsa x'in il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar dawn it-temi. It-tweġiba ta' Take kienet waħda ċara. Bħalissa maħniex f'pożizzjoni li nagħmlu proposti, qalet is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.